Pajjiżna jeħtieġ fejqan immedjat u Chris Fearne huwa l-Prim Ministru li Malta għandha bżonn. Kliem il-President Emeritu Marie-Louise Coleiro Preca li ilha taf lil Chris Fearne mindu kien żagħżugħ jaħdem b'mod volontarju fil-Partit Laburista. Qalet li tafu f'sitwazzjonijiet fejn tkellem u ħa azzjoni biex isir is-sewwa kemm fil-bnazzi u fil-maltemp. Il-President Emeritu qalet li Chris Fearne dejjem ħadem għal dawk l-aktar fil-bżonn u tafu bħala persuna li l-lealtà tiegħu dejjem kienet lejn Malta u lejn il-valuri tal-Partit Laburista. Mingħajr ħafna pompa jaħdem u jibdel ħajjet in-nies bħalma għamel kemm bħala Ministru kif ukoll bħala Deputat Prim Ministru. Bad Chris bħala tabib u kirurgu bravu speċjalizzat fit-tfal tgħallem kif jieħu deċiżjonijiet urġenti dejjem bris il-pazjent. U dal-pajjiż u dan il-partit li jien ħdimt fih minn meta kelli 16 sena għandhom bżonn il-fejqan immedjat. U għalhekk li nemmen li Chris Fearne huwa l-għażla tal-mument. Il-President Emeritu qalet li Chris Fearne jifhem l-uġigħ ta' dawk li taw ħajjithom għall-Partit u għall-pajjiż u għalhekk temmen li Chris Fearne huwa il-Prim Ministru li pajjiżna għandu bżonn biex il-Maltin joħorġu minn dan il-mument diffiċli imġedda, imsaħħa u maqudin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.